l-24 ta' Wissu, festa ta' San Bartilmew Apostlu. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 1, versi minn 45 sa 51. Filippu sab lil Natanajel u qallu: sibna lil dak li fuqu kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti fil-kotba tagħhom, Ġesu minn Nażaret, bint Ġuseppi. Qallu Natanajel: tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nażaret? Ejja u wara, wieġbu Filippu. Meta Ġesu ra lil Natanajel riesaq lejh, qal għalih: ara, dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem, ma hemm ebda erq fih. Natanajel staqsih: kif sir tafni? U Ġesu wieġbu: rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma sejjaħlek Filippu. Rabbi, qallu Natanajel, int l-iben ta' Alla, inti s-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu: qiegħed temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin? Għattara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu: tassew ngħidilkom, għattaraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilgħajn u niżlin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Kif nistgħu insiru nafu għalina nfusna u ngħinu oħrajn biex isiru jafu b'ċertezza li Ġesu huwa vera l-iben ta' Alla u s-Salvatur tad-dinja? Mill-Vanġelu tal-lum narfu li argumenti għaqlin biss rarament irebħu n-nies għall-Evanġelju, imma laqa personali mal-persuna ta' Ġesu Kristu għandha l-qawwa li titrasforma il-ħajja ta' bniedem għal dejjem. Natanajel sab li Ġesu hu aktar milli kien it-tama u ħolom dwaru. Alla poġġa f'kull qalb għaġġ u xewqa kbira biex insiru nafu lil min ħalaqna u ngħixu fl-imħabba tiegħu għal dejjem. Kien għalhekk li Santu Wistin stqar: int għamiltna għalik, o Alla, u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. Natanajel laqa lil Ġesu bħala l-iben ta' Alla u s-Salvatur. Ġesu min-naħa tiegħu u li ra xem f'qalbu u rieħ li l-wediet u l-profezziji kollha tat-Testament il-Qadim kienu issa qed iseħħu bih. Il-mulej Ġesu jiftaħ triq quddiem kull wieħed u waħda minna biex minna nitilgħu il-ġenna u nnifsu u s-sellum li Ġakob fit-Testament il-Qadim ra f'ħolma li ta' Alla. Imma sa minn din id-dinja stess, is-saltna ta' Alla hi preżenti f'dawk li jfittxuh u li jagħmlu r-rieda tiegħu. Inti titlob bil-qalb u b'konvinzjoni kif għallimna Ġesu? Missierna tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art? Missier Aziz, permezz ta' ibnek Ġesu, inti ftaħtilna it-triq għall-ġenna. Bħalma irrivelajt lilek innifsek lill-patriarki u lill-profeti, hekk irrivela lilek innifsek lili, ħalli jien nigglorifikak fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Aziza Ommi Marija, inti li kont l-ewwel dixxiplu ta' ibnek, nitolbok issomni qribek ħalli minn għandek nitgħallem ngħix fil-ferħ tal-preżenza tal-mulej u qatt ma nitlef it-triq li twassalni għall-milja tas-saltna ta' ibnek fil-ġenna. Amen.